Fi żminta llum u mod partikolari fiċ-ċirkostanzi li għaddejn minnhom, it-teknoloġija qiegħda tagħti dimensjoni ġdida lill-aspett soċjali. B'mod partikolari naħseb fejtlu l-anzjani, fejn llum il-ġurnata qed naraw li qed jinħolq il-kunċett ta' social distancing, fis-sens li anke għal sigurta ta' saħħa, wieħed ma jkunx daqshekk qrib tagħhom. Però rridu naraw li ma naqgħux f'element ta' solitudni. U allura t-teknoloġija tgħinna biex aħna nżommu l-kuntatt permezz ta' diversi apps, permezz ta' aspetti teknoloġiċi differenti, illi fil-waqt li nżommu l-kuntatt magħhom, però ma konx qegħdin hemmhekk. Jiena dejjem nenfasizza li wieħed għandu jżomm il-kuntatt kemm jista' jkun ma' dawn il-persuni sabiex anke jekk sempliċement jgħidu kelma, jew kellha forsi xi ħadd għandu bżonn xi xirja li ssirlu mid-dar. Illum bit-teknoloġija li għandna dan jista' jsir mingħajr ma jkun hemm ħafna kuntatt u interazzjoni fiżika.